ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li bejn Jannar u Ġunju li għadda n-nefqa fuq il-benefiċċji soċjali qabżet 857 miljun euro. Imqabbel mal-istess perjodu s-sena li għaddiet, in-nefqa żdiedet b'aktar minn 85 miljun euro. Miċ-ċifri tal-NSO joħroġ li l-ikbar qabża saret fuq benefiċċji li jirċievu l-pensjonanti, l-familji bit-tfal u l-anzjani. L-NSO qal li fl-ewwel nofs tas-sena kważi 98,000 pensjonant irċevew bejniethom iktar minn 650 miljun euro frati mtejba ta' pensjonijiet tal-irtirar, tal-invalidità u tar-romol. Dan flimkien mal-pagamenti tal-bonus li jitħallas mal-pensjonijiet. Persuni oħra intitolati għal pensjoni mhux kontributorja tal-età irċevew b'kollox kważi 11 miljun euro. Ħareġ ukoll li fl-ewwel 6 xhur tas-sena kważi 13,500 persuna fil-parti l-kbira tagħhom nisa li ma kinux intitolati għal pensjoni għax ma kellhomx biżżejjed bolol imħallsa tħallsu bejniethom madwar 10 miljuni u 400,000 euro. Miċ-ċifri tal-NSO joħroġ ukoll li l-benefiċċji għal familji bit-tfal fl-ewwel 6 xhur tas-sena telgħu għal kważi 48 miljun euro, żieda ta' kważi 10 miljun euro. L-ikbar żiediet kienu rreġistrati fin-nefqa fuq is-suppliment li jitħallas ma' Children's Allowance illi żdied b'aktar minn 8 miljun euro u fuq l-allowance li titħallas lil familji li wliedhom ikomplu bl-edukazzjoni post-sekondarja jew terzjarja. Hawnhekk in-nefqa żdiedet b'1,600,000 euro. Żiediet oħra sinifikanti kienu fil-benefiċċji għal tfal u persuni b'diżabilità u flotja li jingħataw anzjani fl-età ta' 75 sena jew akbar. L-NSO żied jgħid li bejn Jannar u Ġunju ma' 97,000 persuna tħallsu l-benefiċċju addizzjonali kontra l-għoli tal-ħajja. B'kollox is-somma li rċevew kienet tlaħħaq kważi 25 miljun euro, żieda ta' aktar minn 6 miljun euro fuq l-istess perjodu fl-2024.